Eccellenza tiegħek, Monsignor Arċisqof, Onorevoli Ministru għall-Kultura u Wirt Nazzjonali u Gvern Lokali, Your Excellency Ambassador of the Kingdom of the Netherlands to Malta, rispettabili Sindku tal-Belt Valletta, reverendissimi membri tal-Kapitlu Metropolitan, membri tal-Konsil tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, kap eżekuttiv u staff tal-Fondazzjoni, mistiedna distinti. Ninsabu hawn illum bħala komunità ta' fidi quddiem dan it-tempju sagru u storiku biex tidbirek Qanpiena ġdida, sinjal qaddis u vuċi ħajja fil-ħajja liturġika u spiritwali tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-leħen ħelu u melodjuż tal-qniepen huwa evanġelizzazzjoni ħajja li ma tużax kliem, iżda li tmiss il-qalb, l-emozzjonijiet u s-sentimenti. F'Settembru tas-sena li għaddiet il-Kunsill tal-Fondazzjoni tal-Ko-Katedral ta' San Ġwan ħadd deċiżjoni li jissostitwixxi it-tielet Qanpiena mill-kbar minħabba li t-tonalità tagħha hija dissonanti mal-bqija tal-qniepel li hemm fil-kampnari tal-Konkatedral li ġew maħduma bejn l-1619 u l-1783.
48. Din il-qampina magħrufa bħala il-qampina tal-Madonna li nħadmet fl-1702 fi żmien il-Grammastru Ramon Perejos ser tibqa' fil-post oriġinali tagħha fil-kampnar tal-Co-Cathedral minħabba il-valur storiku tagħha. Skont l-analiżi akustiku li għamel il-konsulent tal-Fondazzjoni dwar dan il-proġett, il-kampanologu is-Sur 𝐭𝐚𝐥-𝐞𝐽 tana l-parir li din il-qampina antika mhix kompatibbli mal-istruttura armonika tal-5 nipel l-oħra. Minħabba li ma tistax tiġi restawrata, kien meħtieġ li ssir qampina ġdida li issa ser tkun parti mill-kor tal-nipel li għal sekli twal kantaw l-istorja ta' dan it-templu u taw glorja lill-Alla. Ser tkun vuċi ġdida f'kor antik, maħduma bir-reqqa biex tħaddan il-melodija tal-fidi li nstemet mill-kampnari ta' dan it-tempju tal-Alla minn żmien il-kavallieri sal-lum. Din il-qampina ġdida natat l-isem ta' Karola Franċiska. Din hija s-sena tal-ġublew tat-tama, imniedi mill-mibki l-Papa Franġisku. Din il-qampina flimkien mal-5 l-oħra ser twassal messaġġ ta' tama u faraġġ lilna, il-pellegrini tat-tama. Din il-qampina ġiet ikkummissjonata u ser tkun imbirka llum matul l-Episkopat tal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles Xikluna. Għalhekk jagħmel sens li din il-qampina ġdida ser iġġib l-isem ta' Karola Franċiska bħala ġieħ kemm lil mibki Papa Franġisku kif ukoll lil maħbub Arċisqof tagħna. Din il-qampina ser tkun u ser tfakkar għall-eternità it-tama mibnija fuq il-ħniena tal-Alla li waslinna l-Papa Franġisku u l-memorja ta' Episkopat Fejjidi tal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof. Il-qampina ġdida hija mżejna b'4 armi. Fuq il-faċċata prinċipali hemm ġbija fiċ-ċokol tal-grupp statwarju tal-Mumudija ta' Kristu minn Giovanni l-Battista fil-Ġordan, maħduma minn Giuseppe Mazzuoli. Taħt din ġbija hemm skrizzjoni bil-Latin li tgħid li l-Kunsill tal-Fondazzjoni tal-Co-Cathedral ta' San Ġwan ikkummissjona din il-qampina ad unur San Ġwan Battista fis-sena tal-ġublew tat-tama. Fuq naħa ta' wara tal-qampina hemm arma tal-Fondazzjoni tal-Co-Cathedral ta' San Ġwan. Mal-ġnub hemm l-arma tar-Repubblika ta' Malta u l-arma Vescovili tal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof. Maċ-ċonturin ta' fuq hemm l-iskrizzjoni mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 11, vers 11. Fost ulit in-nisa ħadd ma qama akbar minn Giovanni il-Battista. Nagħlaq dan id-diskors b'ringrazzjament lill membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni għad-deċiżjoni għaqlija li ħadna flimkien dwar il-proġett ta' din il-qampina ġdida u lil kap eżekuttiv is-Sur Tonju Mallija li ħassib biex tiġi eżegwita din id-deċiżjoni. Grazzi mill-qalb lil kampanologu is-Sur 𝐭𝐚𝐥-𝐞𝐽 tal-konsulenza sewja tiegħu u tal-kuntatti kontinwi li żamm mal-funderija rinomata Royal Iceboats ġewwa Astin fl-Olanda. L-istess funderija li f'dawn l-aħħar snin kienet responsabbli għal qampina kbira ta' Notre Dame ġewwa Pariġi. Grazzi lill-Latinista is-Sur Anthony Manjon għall-għażla tal-kliem mirqum bil-Latin li nkiteb b'reqqa kbira fuq l-qampina. Grazzi wkoll lill-funderija Royal Iceboats ġewwa Astin fl-Olanda tax-xogħol metikolus u professjonali li jagħmlu f'din il-qampina ġdida. Nirringrazzjakom ilkoll tal-preżenza tagħkom. Din il-qampina magħmula b'imħabba u dedikazzjoni issa ser tingħaqad mal-wirt storiku u spiritwali ta' dan il-Kon-Katedral mill-isbaħ, ġojjel ta' fidi u ta' arti fil-qalba tal-belt kapitali tagħna, il-belt Valletta. Grazie.
Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof, membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni Co-Cathedral ta' San Ġwan, nies distinti fosthom Eċċellenzi Ambaxxatur li qegħdin magħna, Sur Sindku Alaf, membri li qegħdin flimkien f'dan il-vjaġġ illi huwa wieħed sabiħ ħafna għaliex kull darba li niġi hawnhekk inħossni imċekken quddiem il-kobor ta' dan it-tempju maestus. In my view, the temple which we have behind us is unique not only because it is a beautiful piece of architecture, but also because it symbolizes faith, art, and history. This is truly a unique and magnificent piece of patrimonial heritage. And indeed, if our Maltese heritage were to be a crown, this Co-Cathedral would be the jewel on that crown. Usually, when we speak about the Co-Cathedral, we make reference to the extraordinary painting of Caravaggio. And in the last years, we've made a lot of work to make sure that people who come here in this Co-Cathedral are left astounded, not only because of the beauty of the majestic painting of Caravaggio, but also because of other artifacts which we are showing and preserving with all our heart, including this new bell which we are inaugurating today. Already Professor Ajus, the hard-working president of the foundation, has given information about this bell, but I have to underline the fact that the company entrusted with this work was the same one which casted the greatest bell which is found in the Notre Dame Cathedral in Paris. And I'm saying this because we are dealing here with world-class patrimonial heritage. But I would also like to convey another message. Usually when a bell rings, when a bell makes its sound, it is heard by everyone in the vicinity. That is the task why a bell is there in the first place. And I believe that when this bell will ring, will make its sound, finally it will do that with harmony with the other bells. And that is why this effort was done in the first place. And this leads me thinking to the sounds which other people are hearing right now in other parts of the world, particularly those parts of the world which are war-torn. So while we're here standing, looking forward to hearing the sounds of this bell so that we enjoy the harmony it brings, there are people in our region which when they hear a sound, it's usually a sound where they are advised that a rocket will be hitting their home or the place they live in. And I would really hope that the sound of this bell would also bring a hope of peace from the heart of Valletta to the region in which we are living. May the sound of this bell send over a hope of peace, of fraternity among the various nations. That is why, at the end of the day, we come here to pray to our Lord that there is peace in the world around us. Thank you so much, and well done for this fantastic work. Thank you. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu Amen. Il-paċi ma'kom. Jiddi bil-ferħa lina dal-jum li fih dan il-Kon-Katedral se jkollu qampina ġdida
u aħna ġejna nbirku lill-Alla f'din iċ-ċelebrazzjoni. Il-qlieben huma b'xi mod marbutin mal-ħajja tal-poplu ta' Alla. Id-daq tagħhom iħabbrilna ħin it-tal. Isejjaħ lill-poplu ta' Alla f'ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Jarrafna bil-ġrajiet tal-ferħ li jolqtu lill-Belt u lil din id-dijoċesi jew li xi wħud minnha. Nidu semmela f'din iċ-ċelebrazzjoni b'qima biex matul ħajjitna kull darba li nisimgħu d-daq ta' din Qanpiena niftakru li aħna familja waħda u aħna nagħtu widena s-sejħa tagħha ninġabru biex nuru l-għaqda tagħna fi Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mark. Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu mal-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Bismi jkeċċu ix-xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu is-srieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb u jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn jifiequ. U huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Biċċa kontana nitolbu lill-Alla l-Missier li jrid jiġbor il-ġnus kollha fil-Knisja tiegħu u bleħen wieħed ngħidulu: iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Mulej Alla inti bla qiegħda ssejħilna biex inkunu ħaġa waħda ħalli nqanqlin minn spiritu wieħed nimxu fit-triq tas-salvazzjoni. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Mulej Alla inti trid li nkunu sinjal qawwi tal-preżenza tiegħek fid-dinja. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha flimkien. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Mulej Alla inti għallimna nissieħbu bil-ferq u fin-niket ta' ħutna biex imħabbitna tkun aktar sħiħa. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha flimkien. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Mulej Alla li llum qiegħed tagħni lill-ġemgħa tagħna ferħ kbir mis-sema biex inwasslu l-bxarat tajba ta' mħabbtek lil bnedmin kollha. Iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Nitolbu: iġbor lill-Knisja tiegħek mill-ġnus kollha. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deri. U Alla mal-ewwel dawl tad-dinja leħnek beda jidwi fid-dnejn il-bniedem biex tistiedlu jissieħeb miegħek. U Alla lil Mosè l-qaddej tiegħek ordnajtlu tħejji trombi tal-fidda ħalli bihom isejjaħ lill-poplu biex jinġema'. Inti tagħtina li fil-Knisja tiegħek ikun hemm qniepel tal-bronż ħajjistiednu lill-poplu tiegħek għat-talb. Din il-barka ilqa' din il-Qanpiena mogħtija lilek u għamel li l-insara kollha li jisimgħu leħinha idawru qlubhom lejk huma u jissieħbu fil-ferħ u fin-niket ta' ħuthom jħaffu lejn id-dar tal-Knisja fejn iħossu li Kristu ibnek jinsab magħhom. Ħajjisimgħu il-kelma tiegħek u jruk x'inhuma x-xewqat tagħhom bi Kristu Sidna.
Alla li jiġma lill-Knisja waħda tiegħu minn fost ħafna ġnus, fit-tibla tiegħu jbierek lilkom li nġbartu hawn għad-berik ta' din il-Qanpiena ġdida. Amen. Fil-ħina tiegħu jiftaħ għall-kliem u id-dnejn daw kollha li għad-daqq tal-qniepen jinġabru hawn f'dan il-Co-Cathedral. Amen. Jalla telbu kull ma jifret lill-laħwa minn xulxin u tħobbu lil kulħadd b'imħabba tas-sew biex qalb waħda tiċċelebraw il-misteri qaddisa. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen.